Inkontru, l-Almanak Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Improvizza huwa festival ta' improvizzazzjoni teatrali immirat lejn artisti lokali u internazzjonali li se joffri workshops, reċtar u avvenimenti oħra. Il-grupp mużikali Belġjan Crossbones Trombones mamul minn qatt ta' żgħażagħ passjoni lejn l-istrument ta' trumbun se joffri programm mill-isbaħ fi Pjazza Teatru Rjal. Din l-edizzjoni tal-One Act Play Festival se toffri 6 drammi osra bis-sem ta' 22 artist lokali li se jagħtu serati divertenti. From 2D to 3D in Arts hija attività fejn parteċipanti ta' 7 snin il fuq se jesploraw kollezzjoni ta' pitturi fil-mużew u jibdluhom f'xogħlijiet tal-arti 3D.